tamarit mulej, emin tex Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Kif tafu kull nar ta' Sibt aħna noffru din il-qoddisa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, kif ukoll għal dawk il-persuni li talbuna inżommuhom fit-talb tagħna. Hawn ħafna iżjes persuni li minħabba l-mart jixtiequ iva jiġu hawn f'dan is-santwarju imma ma jistgħux. U għalhekk ejjew inkunu aħna stess li jinġorruhom fil-qalb tagħna anke jekk ma nafuhomx billi nitolbu għalihom biex il-mulej jagħtihom it-tama, il-faraġ u l-kuraġġ. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejja ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, il-Aġġ qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Flimkien infaħru lill-Alla u ngħidu Glorja lill-Alla. Infaħru, imberku, naduraw, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bil il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qajt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek Qaddiż, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-Ori Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li niċċelebraw b'ħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lill-mulej li qam mill-imwiet. U għatina li l-istess emil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. X'kien daħal Pietru fid-dar ta' Kornelju, dan mar jilqgħu u intefa' f'riġlejh jagħtih qima. Imma Pietru qajmu u qallu: jien bniedem ukoll. Pietru qabad jitkellem u qal: issa tassew qiegħed nifhem illi Alla ma jħares l-enwiċ ħadd, imma jilqa' lil kull min għandu l-biża' tiegħu u jagħmel is-sewwa, ikun mill-liema poplu ikun. Meta Pietru kien għadu qiegħed jgħid dan, l-Ispirtu Santu niżel fuq dawk kollha illi kienu jisimgħuh. Dawk li kienu marru ma' Pietru, Lut li kienu emnu, staġbu kif Alla sawwab id-don tal-Ispirtu Santu fuq il-pagani ukoll, għax semgħuhom jitkellmu bl-ilsna u jiffaħru l-kobor ta' Alla. Imbagħad Pietru qal: jista' xi ħadd jiċħad l-ilma tal-mamudija lil dawn in-nies?
li ħadu l-Ispirtu Santu bħalma ħadnieh aħna wkoll. U ordna li jitamdu fl-isem ta' Kristu. Imbagħad huma talbuh jibqa' għal ftit jiem magħhom. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej wera il-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-emenija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Il-mulej wera il-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu lil xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla u kull min iħobb u imwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma rafx lil Alla għax Alla hu imħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina għax Alla bagħat lill-Ibnu il-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna lil Alla, imma għax ħabna u bagħat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-kelma tal-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kemm tgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jien. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti kif jien ħarest il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu l-xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd ma għandu imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi, jekk tagħmlu dak li jien nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja, għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom. U ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa', ħalli kull ma titolbu lil missieri f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nitmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej.
mistoqsija li jien stess ħafna drabi nagħmilha għalija nnifsi. Imma nħobb anke nuża waqt is-sagrament tal-qrar. Inħobb nistaqsi u ngħid imma x'taħseb li jrid Alla minnek? Ħafna drabi anke jien stess, meta ngħaddu minn mumenti jibsin, mumenti ta' ejja, mumenti ta' qtieħ il-qalb, mumenti ta' mart. Forsi f'dak il-mument wieħed jgħid imma Alla fejnu, imma Alla x'qed jippermetti dan, imma Alla x'irid minni. Kemm hi sabiħa dik il-kelma, x'irid minni il-mulej. U hawnhekk eżies il-Vanġelu tal-lum għandna ir-risposta. Ħafna drabi aħna naħsbu li l-mulej jriedna ma nagħmlux id-dnub. Imma l-mulej mhux dan irid, tafu x'irid? Biex il-ferħ tiegħi ikun sħiħ. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u l-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Ma tagħmlilkomx kuraġġ tisma' kelma bħal din mingħand Alla. Alla lili u lilek bid-difetti kollha tagħna irid jarana ferħanin. Irid jarana kuntenti. Għaliex ma jixtieqx li nagħmlu dnub? Hawnhekk qiegħda ċ-ċavetta. Għax id-dnub jisraq li minn ġo qalbi il-ferħ li jkun tani il-mulej. Għalhekk infatti il-mulej jkompli jgħidilna f'dan il-Vanġelu ta' San Ġwan mela dan hu l-kmandament tiegħi ibqgħu fija. U kif jien nista' nintebaħ jekk jien inhiex tassew fih? Kif jien nista' nuri din il-ħbiberija u l-imħabba tiegħi ma' Alla? Billi tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Billi tħobbu lil xulxin. Aktar ma jiena nintebaħ kemm li Alla jħobbni u jried li l-ġejt, aktar jien ħanażel li jinħobbu. Intom araw ftit anke x'jiġri fil-familja tagħna, kull wieħed u waħda minna, anke fil-ħbiberija tagħna, għax anke hawnhekk Ġesus jgħid ma nsejħilkomx għaddejja, għax il-qaddej ma jafx għandu f'moħħu sidu, il-qaddej jisma' dak li jgħidu sidu u jagħmlu, u daqshekk, la qed tgħidlek ħajkolli nagħmlu. Imma Kristu ma jridx li r-relazzjoni tagħna miegħu tkun hekk, la qed tgħidlek mela ħanamlu għax nibża li forsi ħadd ikkastigani. Il-mulej jagħmel pass ħafna akbar u sabiħ għalina. Il-mulej qed jgħidilna intom ħbiebi u jien ta' ħabib sinċir tiegħek kull ma għandi għedtulek. U dak li ngħidlek ngħidulek għax ħireġ minn qalbi, għax huwa frott l-imħabba tiegħi li għandi lejk. U mena għalhekk meta l-mulej qed jgħidilna mena jekk tridu tkunu kuntenti, jekk tridu tsibu l-ferħ veru, talmu intom ukoll ħobbu lil xulxejn. Ikbru fl-imħabba ta' xulxejn. Inti jara ftejt. Aħna l-Malti jgħid min isib ħabib għandu teżor. Ara ftejt persuna verament li taf li hemm ħbiberija sinċira li tirrispettak. Kemm tagħmel int minn kollox biex ma tonqosiex. Dan nagħmluh bejnietna.
xi ħaġa sabiħa. U l-mulej dak li qiegħed jgħidilna llejla. Qed jgħidilna jien irriedkom kuntenti. Tħallu lil ħadd u lil xejn. Xi kultant veru, aħna bejnietna niżbaljaw. Xi kultant veru, aħna ġiri ngħidu kliem li jweġġal xulxin. Xi kultant tgħid kelma lanqas tintebaħ li jetta. U wara tittendi, u wara jiddispjaċik kemm nismagħha dejn. Fader mhux għax xirt inweġġew ta' imma kont irrabjat, ġejt b'ċertu dwejjaq u sparajt u gajt id-dar, ħtaft il dawk ta' madwari. Xi ħaġa li tiġri veru, tiġri u xek. Imma x'int intebaħ li żbaljajt, x'ħadd titlef billi lil dik il-persuna tgħidilha skużani, it-tort tiegħi, aħfirli. Il-Papa Franġisku jagħti parir lill-familji, parir sabiħ. U waraw kemm dan huwa veru. Il-Papa Franġisku jgħid dan qalu waqt li kien qiegħed jiċċelebra għadni niftakar kont hemm jien Ruma bi grupp anke ta' Pellegrini minn dan is-santwarju. Kienet ċelebrazzjoni tas-santwarji Marjani u ċelebrazzjoni tal-familji Nsara. U niftakar f'dik l-omelija, f'dak id-diskors li jagħmel, kien qal hekk dar fuq il-ġenituri u qalilhom kemm hi xi ħaġa sabiħa li intom il-lulietkom li tfal tagħkom żgur li għallimtuhom 3 kelmiet. Għallimtuhom meta għandhom bżonn jitolbu xi ħaġa, jgħidulek please, jekk jogħġbok. Għallimtuhom li meta xi ħadd jagħtihom xi ħaġa, inti ddur fuq ibnek, fuq bintek u tgħidlu Isa x'għandek tgħidlu? Thank you, grazzi. Għallimtuhom ukoll li meta jonqsu isma' għidlu sorry. Għid sorry. Kemm hija xi ħaġa sabiħa. Imma mbagħad il-Papa jkompli jgħid mela dawn l-affarijiet nagħlmuhom lill-uliedna u hija xi ħaġa sabiħa u hekk għandu jkun. Imma mbagħad jgħid imma mbagħad aħna bejnietna dawn il-kelmiet ftit nużawhom. U jgħid jekk il-familja jeħtieġ li tibqa' magħquda, jeħtieġ li dawn il-kelmiet jinstemaw kuljum fil-familja. Ħanatikom eżempju. Għax aħna mbagħad nippretendu kollox. Finna f'jien ġejt id-dar u sibt li l-mara sajret u lestiet għax forsi l-platti kienu għadhom mhumiex lesti fil-pront, forsi wieħed jibda jgergu jaħta fil-ieħor. Imma kemm il-darba għamil dak il-kompliment, isma' grazzi ta' illum veru ġik tajjeb l-ikel. Kelma żgħira. Ġejt forsi d-dar b'ħafna nkwiet ġo moħħok. Kemm il-darba kapaċi u forsi taħtaf ftit il-xulxejn. Imma kapaċi nduru l-xulxejn ngħidu isma' skużani, mhux għax ridt naħtfek, imma daħħalt miegħi l-inkwiet li sibt fuq ix-xogħol illum. Illum kelli ġurnati jibsa. Aħfirli. Kemm kapaċi aħna napprezzaw u ngħidu kumment xkejken. Intom tafu m'iniex ngħid xejn ġdid, din hija ħajjitna. Imma araw ftit meta nirriflettu ftit fuq dak li nagħmlu. Kelma tista' titfek fl-infern. Imma daqshekk ieħor kelma tista' tellek il-ġenna u terfek mill-art.
Il-Papa parir ieħor li jagħti Franġisku ġest sabiħ li qal qatt ħares l-isfel fuq ħadd ieħor. Għax meta nħarsu fuq xulxin bħal li kieku jien naf aktar minnek, jien nikmanda lilek. Ħares l-isfel biss meta trid terfa' lil persuna l-oħra mill-waqat tagħha. Dan huwa eżies il-ferħ tal-Vanġelu. Dan huwa l-ferħ li jġib Ġesu. Għalhekk Ġesu irid il-relazzjonijiet ta' bejnietna jissaħħu, jikbru. Għalhekk il-Papa qed jgħidilna talmu wejdu sori lil xulxin, aħfru lil xulxin, ħobbu għalhekk il-xulxin. Tafu li minni il-prova tal-imħabba? Kemm jien kapaċi imbati għalik. Kemm jien kapaċi insofri għalik għax inħobbok. Ħafna drabi ma jirnexxix nagħmlu dan għax inħobbu aktar lilna nfusna mill-persuna li hemm qudiemna. Ejjew nilqgħuh dan l-invit tal-Mulej Ġesu. L-ewwel qabel kollox hekk din il-kelma ta' Ġesu nnifsu mhux intom għażiltu lili, imma jien għażiltkom. Alla għażilna biex jurina imħabtu. Kemm tieħu gost meta persuna tara tirrispettak u tħobbok. Ejjew nimtlew bil-ferħ illejla. Meta nafu tassew li Alla għażilna mhux għax aħna ħjar minn ħadd ieħor, mhux għax jien m'għandix difetti, imma volja jiena mimli bid-difetti. U jibqa' jħobbni, u għażilni biex fuqi jixħet il-barka tiegħu. Ejjew nirringrazzjawh, ejjew nemnu li jagħmilna x'għamilna, aħna x'aħna, Alla se jibqa' iħobbna, se jibqa' jagħżilna bħala uliedu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. U bil-wifqa u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina għall-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu, verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tala s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix smiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li huma qihom ġah mkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika nistqar magħmudija waħda għall-maħfra tad-dnubiet u l-ħajja li ġej. Amen. Ejjew ħuti fiduċjusi għalhekk fl-imħabba kbira li l-Missier għandu lejna, irresqulu it-talbiet tagħna u nitolbu ngħidu żommna mulej f'imħabtek, żommna mulej f'imħabtek. Nitolbu għall-Papa l-isqfijiet u s-saċerdoti biex bħal Kristu jkomplu jaqdu b'imħabba il-komunità nisranija bil-kelma u bis-sagramenti. Nitolbu għal-bnedmin, partikolarment dawk
li għandhom nuqqas ta' imħabba, għal ħutna li qegħdin kontinwament ibbombardjati kemm fl-art imqazza, kemm f'Ukranja, kemm fl-Afrika, biex is-setanin tal-art iradbu qalbhom u jaslu għal ftehim ħalli kull bniedem jgħix fid-dinjità tiegħu u fl-imħabba vera. Nitolbu għal ġenituri biex jaqdu verament l-ewwel qabel kollox jikbru fl-imħabba tagħhom lejn xulxin u jgħallmu lil uliedhom xi tfisser tħobb, għax l-imħabba titwieled fuq il-qalb tal-familja. Nitolbu għal żgħażagħ tagħna biex jemnu tassew li l-ferħ veru ma jinsabx f'dak li toffri d-dinja, imma fil-kelma ta' Alla u fli tagħmel dak li hu jitlob minnek. Nitolbu għal morda tagħna, għal dawk il-persuni li jduru bihom, dawk il-persuni li matul din il-ġimgħa talbuna nitolbu għalihom f'dan is-santwarju l-Omna Marija. Jalla hekk bl-interċessjoni tagħha jintebħu kemm il-mulej huwa qrib tagħhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla, inti fdejtna fi Kristu ibnek li miet għal dnubietna. Għamel li aħna nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn xulxin, għax hemm biss insibu il-ferħ veru. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nofrulek biex issa li joġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew bħajja tajba għax is-sagramenti tal-ħnina tiegħek bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru il-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda jtennulek. Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija.
Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu fit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejrin ngħidu it-talba tas-salvazzjoni tagħna. Xi tfisser? Ma jfissirx biss meta mmutu mmorru l-ġenna, imma t-talba li aħna jekk ngħixuha issalvana mill-lowm. Jekk ngħixu dak li ħanitolbu, aħna il-ferħ tagħna ħajkun sħiħ. Ikun sħiħ meta jien ngħid lil kulħadd ieħor biex ikollu l-ħobżna ta' kuljum, meta jien naħdem biex is-saltna ta' Kristu tiġi fostna, meta jien fuq kollox inkun kapaċi naħfer lil min għamil lid-deni. Għalhekk ejjew b'fidi sħiħa nitolbu u ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej
jkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Biżdejt kelma waħda, ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu jħares. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Addis għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja,
mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Ejjew noqogħdu fiskiet u nerġgħu nħallu jidwu f'qalbna l-kelmiet tal-Mulej Ġisu. Irrejt li l-ferħ tagħkom ikun sħiħ, ibqgħu fija. Mhux intom għażiltuni, imma jien għażiltkom. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina il-frott tal-misteru tal-Eid u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu siedna. Kristien ħeġġiġkom biex għada minnu f'saħħtu imur jagħti id-dem fil-berġa tax-xewkija bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Huwa ġest mill-isbaħ tal-imħabba tagħna lejn xulxin. U għalhekk minnu f'saħħtu anke jekk forsi għadek qatt ma tajt, inħeġġek mur u għati id-dem. Sisħin nixtieq infakkarkom ukoll li bdejna issa nhar l-erba' jmiss it-tieni erba' tal-Madonna u ma' 15 l-erba' li wasluna biex niċċelebraw il-festa ta' Marija imtella fis-sema. U għalhekk kif tafu il-programm tal-erbat minn m'għandux jista' jieħu il-fuljett minn fuq il-mejda hemm isfel fil-qosor il-quddies ikun hekk. Is-santwarju jiftaħ fil-4:30 ta' filgħodu. Bil-quddies filgħodu jkun fil-5, fis-6, fis-7:30, fit-8:30 u fid-9:30. Fil-10:30 jew il-11 tibda l-adorazzjoni ewkaristika fil-kappella li tibqa' sejra sal-4:30 ta' wara nofsinhar biex imbagħad il-quddies fil-għaxija jkun fil-5, fis-6:30 u fit-8
ta' filgħaxija. Is-santwarju jagħlaq fil-10 ta' bil-lejl bil-barka sagramentali. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Din fix-xahar ta' Mejju insellmu lil Madonna bl-innu tagħha fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija o kemm iddoħlejju dak ismek sabiħ kemm toħroġ qawwija include